Eminenza, Aziz Mario, nitolbuk ħafna inti u tibda l-missjoni tiegħek qrib il-Papa Franġisku li bħalma qed inti u bħalma diġà tlabtek twassal l-imħabba, id-devozzjoni u l-lealtà tagħna lejn Pietru. Minnhom il-Mulej Ġesu jidher lil Pawlu f'mument ta' kriżi. Kien arrestat u fil-ħabs fit-triqtu lejn il-ġudizzju minn Ċesari. U Ġesu lil Pawlu jgħidlu jeħtieġ li tkun għalija xut f'Ruma. U din il-missjoni li l-Mulej qiegħed isejjaħlek għaliha li tkun xut u għalhekk martri ta' Ġesu f'Ruma. F'qasam li kulħadd jaf u aħna nafu li għall-Papa huwa priorità. Dik li l-Knisja issir dejjem iżjed dik li hi grupp ta' pellegrini minn twil u minn qasir, minn irqiq u minn oħxon li jimxu flimkien. Kulħadd bil-pass tiegħu. Jiena jekk intelqu mhux se nilħqek għax il-pass tiegħi u li hu. Imma l-Mulej kif għadt inti ma jħares lejn il-wiċċ u lanqas lejn il-qies taż-żarbun. Imma l-Mulej jitfa' fuqna ħarsa ta' maħabba. U dik li tagħmilna nies. Għax il-ħarsa tal-imħabba tiegħu ħalqitna, fdietna u twassalna f'dan il-pellegrinaġġ fejn iridu naslu.